Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-populiżmu tal-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wasal biex fi ftit sigħat uża l-Facebook biex xerret fake news jew aħbarijiet li lanqas biss kienu fatwali jew għadhom validi. L-ewwel li beda kien bl-infrastruttura fejn flimkien ma' poeżija xerret ħofra f'forma ta' qalb. Dan biex jipprova jxejjen ir-rekord ta' investiment fl-infrastruttura ta' pajjiżna. Saħansitra Delija kiteb f'pajjiż fejn xejn mu normali, anke t-tarma kandu qalb bħalek u bħali. Iżda li mhux normali li ex kap tal-Oppożizzjoni ixerret il-fake news b'dan il-mod. U suppost kien jaf għax it-Times of Malta kienu diġà għamlu artiklu jiem qabel kif din il-ħofra mhix Malta u tinxteret madwar id-dinja f'kull jum San Valentinu. Iżda din ma kienx l-uniku okkażjoni. Ftit wara li l-Gvern ħabbar għajnuna ġdida lil first time buyers 10,000 euro f'10 snin, ingħaqad ma' kelliem oħra tal-Partit Nazzjonalista li pruvaw kunu negattivi dwar din il-miżura kbira għal first time buyers. Għal dan il-għan prova juża il-miżura tal-HSBC li titlob depositu ta' 20% u mhux 10%. Li mandunax li l-HSBC kien diġà rtira l-miżura wara li l-banek oħra kienu dikjaraw li huma mhumiex se jbidlu r-regoli tagħhom. Iżda, fil-politika tal-Facebook li Delija u sħabu tal-Partit Nazzjonalista jedew fiha l-aħħar li qed jagħmlu jiċċekkjaw il-fatti.